Ftit inqas minn xahar, it-Taqsima tas-Cyber tal-Pulizija irċeviet medja ta' 10 rapporti kuljum fejn il-vittmi ġew ifrodati mijiet ta' euro. Fil-fatt, mill-aħħar ta' April sa' issa kienu bosta li rċevew messaġġi qarrieqa li talbu dettalji tal-kont bankarju. Is-Surġent Anthony Cassar fih dan it-Taqsima tas-Cyber spjega kif jaħdmu dawn it-tip ta' frodi. Dal-aħħar qed daħlunna medja ta' 200 rapport mill-aħħar ta' April sissa fejn nies qed jirċievu SMS blink fejn meta jmorru jafsu da jkun hemm unauthorized transaction jew inkella li qed jistennew xi pakkett u jridu jħallsu xi fee żgħira biex dan jiġi proċessat u kif dawn jafsu fuq dal-link qed jgħaddu transactions mhux awtorizzati għall-ammont ta' bejt minn 100 sa medja ta' 1800. Is-Surġent spjega li l-kriminali qegħdin jilagħbuha ta' diversi entitajiet, fosthom kumpaniji tal-posta bħal Malta Post u DHL kif ukoll banek lokali u internazzjonali. Skont informazzjoni li għandha f'idejha din it-taqsima, il-flus misruqa minn klijenti ta' bank partikolari ilaħqu 60,000 euro. B'aktar banek mistennija jirrapportaw il-flus li nsterqu mingħand il-klijenti tagħhom. Is-Surġent spjega kif it-Taqsima tas-Cyber qed tagħmel dak kollu possibbli biex twaqqaf dawn it-tranżazzjonijiet. Aħna bħala Cyber Unit qed nofru assistenza teknika min-naħa tagħna l-investigatur fil-distrettwali kif ukoll qed nagħmlu komunikat mal-banek lokali sabiex naraw il-modus operandi u niffollowjaw x'inhu jiġri. Is-Surġent appella lill-pubbliku biex ikun viġilanti meta jirċievi messaġġi bħal dawn. L-appell tagħna huwa li bniedem m'għandux jaġġel u jaqbad jafas fuq il-link mill-ewwel iżda għandu jivverifika li din-link qed jirċievi fejn jista' juża l-internet bħala sors ta' informazzjoni u jiċċekkja fuq din-link. Kif ukoll jiċċekkja fis-social media ta' dawn l-entitajiet lokali fejn għandu jsib anke avviżi li ħarġuma min-naħa tagħhom li hawn dawn l-iskems għaddejjin. Mill-istħarriġ tas-Cyber jirriżulta li l-ammonti li nġibdu ivarjaw minn 800 euro għal 1800 kull vittma u l-ammont misruq sa issa jaqbes il-100,000 euro.